Yachting Malta qed timpenja ruħha li topera b'mod iżjed sostenibbli mal-ambjent speċjalment dak marittimu. F'attività fejn l-entità inawgurat uffiċjalment post fejn jinżammu d-dajjes li jintużaw minn dan il-klabb f'Birzebbuġa, iċ-chairman ta' Yachting Malta, John Huber, qal li l-entità kompli tkabbar l-impenn tagħha li tkun sostenibbli mal-ibħra. Aħna kollox li nagħmlu, kollox li nisponserjaw ikunu f'linji ta' sostenibilità, ġifieri kontra l-użu tal-plastik, kontra l-użu tal-istruż biex aħna ma nħammġux il-baħar tagħna. Il-baħar huwa l-iżvok tagħna, huwa l-industrija tagħna, huwa dak li għamilna Maltina. U allura qed nixprunaw in-nies biex inkomplu neħdu ħsiebu aħjar. Dan l-impenn l-entità ħatret 3 ambaxxaturi lil Neil Aġus li għam bejs Qallija u Malta biex iqajjem għarfien fuq l-użu ħażin tal-plastik, lill-eks atleta internazzjonali tal-ibburdjar Mario Aquilina u r-rebbieħa tar-Rolex Middle Sea Race tas-sena li għaddiet Maja Podesta. Dr. Podesta qalet li minkejja li l-plastik jintuża fil-ħajja ta' kuljum dan qed jagħmel ħsara irreparabbli. Il-baħar qed isofri bihom, jiġifieri inizjattivi fejn nistgħu nonqsu l-użu tagħhom dejjem ħajkun tajjeb u kemm jista' jkun ħanħeġġi nies oħra biex kemm jista' jkun joqogħdu ftit attenti u konxi tal-użu tal-affarijiet tal-plastik. Il-Ministru Ian Borg faħħar ħidmet Yachting Malta u semma li din l-industrija hija waħda importanti għall-ekonomija. Huwa awgura li din l-entità twettaq b'suċċess din l-inizjattiva. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna stqal li din l-inizjattiva se tkun qed tgħin sabiex jonqos l-impatt ambjentali fuq l-industrija. Irrimarka li minnha nnifisha l-industrija tal-ibburdjar hija ambjentalment sostenibbli.